kemm jinħaj jiet il-mulej il-mew tal-midneb jilha marħiġ jizda joġobni li ħerġaluna mitri ħażina u jibda jgħix. Għatuni widen u ħersu lejha jisimu leħni u tieħdu r-ruħ. Ħadd nagħmel magħkom li jibqa' dejjem dini meħabti skont il-wedid. Merbħa għal din iċ-ċelebrazzjoni fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-mulej magħkom. L-Ewkaristija hija don kbir ta' Alla lilna li jistidinna niċċelebrawha bil-ferħ għaliex f'dan iż-żmien tar-Randan irrid iġeddidna u jekk nisimgħu il-kelma tiegħu kif jixraq, żgur naraw affarijiet ġodda f'ħajjitna. U biex niċċelebrawha kif jixraq, narfu l-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra. Mulej, int għandek il-kelma tal-ħajja, mulej ħnina. Kristu, int iddaw il-verità tagħna, Kristu ħnina. Mulej, int li mħabba u l-maħfra tagħna, mulej ħnina. Ħenna lina Alla li jista' kollox jaffrilna d-dubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. L-udisa din nofruha għal Victor Joseph Grima. Nitolbu. U Alla, int iġġeddet id-dinja bis-sagramenti tiegħek tal-għaġeb. Għamel li l-Knisja tikseb kull ġid minn dawn il-mezzi tal-ħajja ta' dejjem u li qatt ma tkun nieqsa mill-għajnuna tiegħek għal ħajja ġdida. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej. Arani, se noħloq smewiet ġodda u art ġdida. Ma jiftakarx iżjed li modi, f'moħħat aktar ma jiġi. Imma għad jifirħu u jaqbżu fil-ferħ għal dejjem, minħabba f'dak li għad noħloq jien. Arani, se noħloq Ġerusalem malena, il-poplu tagħha l-ferħ. Jien nifraħ b'Ġerusalem u nitaxxaq bil-poplu tiegħi. Ma jistemax aktar fija leħen il-biki, lanqas leħen in-niket. Ma jkunx hemm iżjed fija tarbija li tgħix ftit jiem, lanqas xieħ li ma jimtelix bl-omor. Għax iż-żagħżugħ imut ta' 100 sena. U ta' 100 sena ikun il-midneb meta jieħu l-kastik. Huma jitjibnu djarhom u jagħmru fihom, iħawlu d-dwieli u jieklu frottom. Il-kelma tal-mulej, roddu ħajr lill-Alla. Nollik mulej għax erfajtni. Nollik mulej għax erfajtni. Nollik mulej għax erfajtni. U ma ferraħx li dewwa tiegħi bija. Mulej, tellajtni mill-mewt r-ruħi, ħlisni minn fost dawk li jinżlu fil-ħofra. Nollik mulej għax erfajtni. Għannu lil-mulej bibtijow, faħru li sem għaddes tijow. Għax tit id-dum is-saħna tijow
iżda omor sħiħ l-imħabba tiegħu. Fil-għaxija jidħol il-biki, fil-għodu jidwi l-ajjat ta' ferħ. Nollik mulej għax erfajtni. Ismani mulej u ħenna lija. Kun mulej l-għajnuna tiegħi. Int bdilt fis-sfin l-għali tiegħi. Mulej Alla tiegħi infaħrek għal dejjem. Nollik mulej għax erfajtni. Inqumu għall-Evanġelju. Ja u tifħi lilek Kristu. Gloria u tifħi lilek Kristu. Fitxu l-ġid u mhux id-deni jekk tridu tgħixu u l-mulej ikun magħkom. Il-mulej ma'kom, qari mill-Vanġelu skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu telaq mis-Samarija lejn il-Galileja, għax Ġesu stess xedt li l-profeta m'għandux ġieħ f'pajjiżu. Mela meta wasal il-Galileja, il-Galilin laqgħuh tajjeb billi il-koll raw kull ma kien qiegħed jagħmel f'Ġerusalemm u fjum il-festa għax huma wkoll kienu marru għal din il-festa. U raġa' ġie f'Kana tal-Galilea fejn kien biddel l-ilma fl-inbit. Issa f'Kafarnaum kien hemm uffiċjal għoli tas-sultan u kellu ibnu marit. Meta sema li mill-Ludija Ġesu kien ġej f'Galilea, mar għandu jitolbu jinżel u jfejjaq lill-ibnu għax kien wasal fl-aħħar. U Ġesu qallu, jekk ma tarawx sinjali u weġubijiet ma temlux. Qallu l-uffiċjal, inżel mulej qabel ma jmut it-tifel. Qallu Ġesu, mur, ibnek ħaj. Ir-raġel emmen il-kelma li qallu Ġesu u telaq. Huwa u nieżel iltaqa' mal-qaddejja tiegħu u qalulu ibnek ħaj u staqsihom x'kien meta beda jaqleb għall-aħjar. U huma qalulu il-bieraħ fis-seba' sija telqu d-deni. Il-missier intebaħ li dak kien il-ħin meta Ġesu qallu ibnek jgħix u emmenu u l-familja kollha tiegħu. Dawn kienu sinjal ieħor li t-tieni wieħed li jagħmel Ġesu meta ġie il-Galilea tal-Ludija. Il-kelma tal-mulej. Għanna żewġ talimet illum x'naħdu minn din il-qari, minn din il-liturġija tal-kelma. L-ewwel il-wejda li Alla kien jagħmel lill-poplu tiegħu permezz tal-profeti. U x'weda kien jagħmlilhom? Illi meta jiġi l-Messija sa jkun hemm sema ġdida war ġdida. U din it-tiġdid fil-miġġa tal-mulej, fil-miġġa tal-Messija, kien spiss fil-messaġġi li kienu jħabbru il-profeti. U batanna sinjal li Ġesu għamel biex jemnu fih. Għaliex Ġesu qal taraw is-sinjali u ma temnux. Mena, fuq l-ewwel waħda, fuq il-wejda. X'ġid jagħmlilna, x'tiġdid irid minna, x'tibdil irid minna. Illi mid-dam ngħaddu għad-dawl, jew mill-mewt għall-ħajja. U f'Ġesu li rebaħ il-mewt bil-qawmen tiegħu għax aħna f'dan iż-żmien ta' liturġiku fir-radda mixin lejn il-glorja tal-qawmien. U Ġesu bil-qawmen tiegħu
ġeddet id-dinja kollha għax irrikonċilja l-umanità ma' Alla l-Missier. U allura din il-wejda ta' ġdida tfisser li fil-mixja tagħna fir-Randan għandna bżonn nesperjenzaw il-konverżjoni, it-tiġdid tal-prospettiva tagħna, tal-ħsibijiet tagħna. Mhux għax aħna ħżiena, anke jekk aħna midinbin, imma jekk midinbin ifisser ukoll maħbubin minn Alla u dan ifisser li jrid ibiddilna illi jaħfer, anzi iħassar id-nubet tagħna u jagħtina ħajja ġdida. U min verament għandu fiduċja f'Alla f'Ġesu Kristu li qam mill-mwiet jgħaddi mill-dlam għad-dawl. Kif dan l-uffiċjal għoli tas-sultan illi ma kienx parti mill-poplu ta' Alla imma sema li Ġesu il-profeta ta' Nazaret kienet jagħmel sinjali, kienet jagħmel mirakoli. U dan mar u għallu, inżel kważi rrid jikmandah tant kellu fiduċja għax it-tifel tiegħi wasal fl-aħħar. U Ġesu ma għadx jaħsibha, ibnek huwa ħaj. Issa kemm tkun sabiħa kieku li ngħidilna id-nubet tiegħek maħfura, issa għejx ħajja ġdida. Dan il-qofol tar-Randan biex inġeddu l-fidi tagħna illi nbidlu ħajjitna. U kif inbidluha? Inbidluha permezz tat-tagħlim tal-Vanġelu, permezz tal-kelma ta' Alla, permezz tal-kmandamenti. Għaliex Alla, kif smajna l-bieraħ fil-Vanġelu, Alla tant ħabb lid-dinja li bat lill-ibnu mhix biex jiġġudika d-dinja jew jikkastigaha, imma biex id-dinja issalva permezz tiegħu, biex aħna permezz tal-fidi tagħna f'Kristu inbidlu ħajjitna. U naħseb jien hawnhekk irid tidħol it-tieni ħsieb illi Ġesu kien jgħid taraw is-sinjali u ma jemmnux. Issa xi fisser dan? Ħafna drabi aħna nippretendu sinjal minn Alla li jagħmel miraklu pereżempju. Is-sinjali, il-mirakoli, jekk ma jkunx hemm fidi, ma jfissru xejn. Imma jekk hemm fidi, is-sinjali ma jservux. Għax għandek il-fidi u l-fidi hi li tagħmel ir-rida ta' Alla. Il-fidi hija dik li jiddaħħlek fil-preżenza ta' Alla. U jekk aħna fil-preżenza ta' Alla, naċċettaw kollox bil-qalb mingħand il-mulej. Kemm is-sabiħ u kemm it-tbatija. Din hija l-fidi. U San Ġwan kull darba li jgħid li jagħmel miraklu jgħid kif qal hawnhekk li x'inqallu ibnek huwa ħaj qal emmenu u l-familja kollha tiegħu. Anke meta għamel l-ewwel miraklu fit-text ta' Kana qal id-dixxipli tiegħu emmnu u mxew warajh. Dan l-uffiċjal tar-re emmenu u l-familja. Domanda, aħna nemmnu li Ġesu kapaċi ibiddilna? Għandna fiduċja li l-ħajja tagħna tansara tiġi mġedda fidi qawwija fil-qawmen ta' Kristu? Għax jekk Kristu rebaħ il-mewt, rebaħ id-dnub, anki aħna knemnu fih nagħmlu l-istess rebħa. Allura jew eżerbieb fiduċjusi f'dan iż-żmien sabiħ tar-Randan ħalli naslu biex nemnu iktar, biex nħobbu iktar, biex nidħlu iktar fil-preżenza ta' Alla. Għax dan is-sabiħ li ma nkunux waħedna, imma nkunu fid-dawl tal-preżenza ta' Alla. U dan nawguralkom eżesbieb dawn l-aħħar 15 qabel il-ġimgħa mqazza biex inġeddu il-fidi tagħna, speċjalment aħna li ta' kuljum inqazzu niċċelebraw il-Qudiesa. Għax Ġesu kull darba niċċelebrawha jistidinna nistqarru il-fidi fil-qawwa tiegħu.
Ħuti Eżies, f'dan iż-żmien qaddis tar-Randan, il-Mulej jistidinna biex nifirħu u nfaħruh għal-ħnina kbira tiegħu. Nitolbuh bil-qalb, nitolbu għalhekk għall-katekumeni, għall-katekisti biex jiffurmaw ruħhom bil-għajnuna tal-kelma tiegħek u hekk ikunu dawl għal ħuthom. Nitolbu għal dawk li huma responsabbli mill-paċi fost il-ġnus, speċjalment fejn hemm il-gwerer, biex jikkoperaw miegħek fil-bini ta' smewiet ġodda u ġdida li fija isalta il-ġustizzja, il-paċi u l-għaqda. Nitolbu għal morda fl-isptarijiet u f'darhom li jinsabu waħedhom u għal dawk li jaħdmu il-professjoni medika biex Kristu jimlijhom bil-fidi u l-kuraġġ bil-qawwa tiegħu u jfejquhom. Nitolbu għalina l-koll hawnhekk preżenti u dak moqogħdin magħna fil-mezzi soċjali biex nemmnu fiduċja kollha fil-kelma tiegħek Mulej li għandha l-qawwa li tbiddilna u mingħajr ma nippretendu sinjali minn għandek imma biex inkomplu nemmnu u nimxu fid-dawl tiegħek. Nitolbu fiskiet nitolbu skont l-intenzjoni personali. Permettuli talba bit-Taljan. Preghiamo perché la luce del Cristo risorto, che ci promette cieli nuovi e terra nuova, possiamo sperimentare il dono della conversione, perché possiamo arrivare per la festa di Pasqua risorti nello Spirito. Preghiamo. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, sawwa fina l-ispirtu għaddis tiegħek biex nimxu skont il-preċetti tiegħek. Inti tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fi tibitej tajdna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-artu xogħol bniedem li minnu jisralina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dal-ilma u l-imbit nieħdu sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fi tubitek tajdna dal-imbit li qegħdin nofrulek, frott tad-dila u xogħol bniedem li minnu jisralina ix-xorb tar-ruħ. Itolbuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missel li jista' kollox. Nitolbuk Mulej biex niksbu il-frott tas-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Ħalli f'din id-dinja neħilsu mill-ġibdiet tad-dnub u niġġeddu bil-ġid tal-ħajja tas-sema bi Kristu Sidna. Il-Mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżukħal lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xira tas-sew missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox, tajjeb u daġid tas-salvazzjoni tagħna li jidalodu u f'kull sitwazzjoni tal-ħajja irroddulek ħaj. Bit-takkis tal-ġisimna int trażżan fina id-drawwiet ħżina. Terfana ruħna lejn is-sema u hekk tqawwi fina id-drawwiet tajba u għalina il-ħlas tal-ħajja ta' dejjem hija
weda li jint mulej qed tagħmlilna. Għalhekk infaħruk u nberkuk mal-anġu l-qaddisin u ntennulek bla għejda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismawtu l-art mlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smawiet. Imbierek min ġej fissem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smawiet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dam ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs rat il-ħaj qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġerat il-ħaj tal-disċipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patti ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Salvana intu salvatur ta' dinja għax bissa li tiegħek il-għawmin inti fdejtna. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-għawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nitolbuk mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rodurek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naħduk. U mit-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santi għadna f'lisew wieħed li jinna nieħdu sehem il-ġisew id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaf li mħabba flimkien mal-Papa Franċesku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Ministri u l-poplu li jint għażilt għalik. Ftakar Viktor Joseph Grima li joġbok issejjaħlu għal għandek minn di-dinja. Ftakar fħutna dak li raqdu bit-tama tal-għawmien, daħħal il-mejtin kollha qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħen għalina l-kol nitolbuk, għatilina wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija, San Giuseppe, l-Apostli, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li moħħom jinfaħruk u jinsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġew glorja għal dejjem ta' dejjem. Kull darba li narfu lil Alla bħala missier hija okkażjoni biex inġeddu l-fidi tagħna fl-imħabba tiegħu. U kif inġedduha billi ngħixu bħala wlidu skont il-qalb tiegħu. Ejjew inħallu l-qawwa tal-mulej tigwidana biex iġġeddidna ħalli naslu imdawlin fil-qawmien ta' Kristu. U għalhekk ngħidu missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritin kif is-sema jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubitna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, la daħalniex fid-ġejb iżda rizda mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għedt l-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi. La tħares lejn nubitna, iżda ħares lejn il-fidi ta' Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jint trid fiha, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin.
il-ġisem u d-dem ta' Kristu f'dan il-kalċi li ser nitqarblu bihom ikunu jiswewna għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tagħna li tneħħidnu bit-ter. Danu Ġesu, danu l-ħaruf talla li jneħħid nubet ta' dinja. Ħajni naħna l-mistidna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu jħarisna għal-ħajja ta' dejjem. O Ġesu tal-akbar ħnina, jisma tal-bi kun ħani. Soba kbira b'qalbi minikitha, għal dnubieti wisqefni. Henna li, ja henna li, o Ġesu, skur għad manżid, iżdan hobbok, qalbi kolla, ħajti kolla jina rrid. Twissietek kolla meħabba, bahar dija ta' kull ġid, taħt riġlejjar fis pal-kiku ma konċ tijejn tissir. Henna li, ja henna li, o Ġesu, skur għad manżid, iżdan hobbok, qalbi kolla, ħajti kolla jina rrid. Lilek għajn talena kolla, sita kollox jinwarrab. Biex jahasra jisil fruħa, flok tjubietek jinġarrab. Henna li, o Ġesu, skur għad manżid, iżdan hobbok, qalbi kolla, ħajti kolla jina rrid. Nadorawk o Ġesu imberkuk. Gloria al Mistero l-Ibn u l-Spiritu Santu. Nitolbu, is-sagramenti tiegħek mulej jagħtuna ħajja ġdida u iktar qaddisa u jwasluna fil-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Qabel ma nirċievu l-barka tal-aħħar, ngħidu talba l-Madonna ta' Pinu skont l-intenzjonijiet kollha tagħkom u ningħaqdu biex infaħru l-mulej
li jrid iġeddet ħajjitna. U jekk nkunu bħal Marija hawnien il-qaddejja tal-mulej quddiem il-kelma tagħha, żgur li nġeddu ħafna mill-ħajja tagħna. Fidi nitolbu u ngħidu flimkien. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirkinti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla, itlob għalina metinbin, issa fis-sija tal-mewt tal-Amen. O Marija li tħalt fid-dinja mingħajr teba. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru għejxu il-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Wieqfa kienet imbikkiha, l-om ħdejn bila fid-batiha, fuq salibi midden. Ta' din l-om il-qalb maqsuma, f'dak li mrar bluġieħ mitmuha, nifet sejfin likmet. Kem dbatiha f'qalb uġuha, li madweja li nifliha, ħasset l-om imbirka.